Wara ġimgħat sħaħ li matulhom saret kritika qawwija lis-sistema ta' tmexxija Gonzi PN, kien mistenni li l-Kunsill Ġenerali Straordinarju li tlaqqa l-ħadd filgħodu ikun forum miftuħ li jagħti spazju lil opinjonijiet differenti. Madankollu minflok il-kunsilliera nfushom ma ingħataw spazju biex jindirizzaw lil sħabhom. Fil-fatt l-ebda kunsillier ma tħalla jitkellem. Tkellmu biss 4 uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista li taw l-appoġġ inkundizzjonat tagħhom lil Lorenz Gonzi. L-ebda kelliem ma semma lil Franco De Bono bismu, anke meta semmiet il-mozzjoni privata dwar il-finanzjament tal-partiti li ressaq De Bono nnifsu. Fetħet il-Kunsill Paula Mifsud Bonnici li semmit lil Joseph Muscat bil-Kunsilliera Nazzjonalisti jinfexxu jibbujaw lil kap tal-Oppożizzjoni. Qalet li l-irwol tal-Kunsill kien li jassigura li Lorenz Gonzi ikun jista' jkompli jaħdem. Dan il-partit ħaqqu jkompli jagħmel il-ġid lill-poplu Malti u Awċi kollu u dan taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Warajja tkellem il-Viċi Kap Nazzjonalista Tonio Borġ illi qal il-Partit Nazzjonalista huwa maqut u qabbel lil Lorenz Gonzi ma' kap tal-Armata. U maqut jfisser illi kap wieħed jista' jkollna soldati differenti iva, iżda ġeneral wieħed. Anki Paolo Borġ Olivier għamel dikjerazzjoni sinifikanti. L-għonet nixtieq nirringrazzja lilkom kollha dalodu li ġejtu hawnhekk għall-appoġġ. It-turija ta' appoġġ lill-Prim Ministru, lill-Kap tal-Partit. Minkejja li ftit tal-ġematilu il-Partit Nazzjonalista ikkundanna lil Franco De Bono u talbu jirreżenja, il-President tal-Eżekuttiv Marta Sportelli iddikjarat hekk dwar il-Partit Nazzjonalista. F'dan il-partit tista' titkellem, ħadd ma jagħmellek sarima ma ħalqek.